25 sena ilu, il-Partit Laburista kellu dar ġdida. Dar li ħadet is-sura tagħha bl-araq ta' ġbien l-attivisti u dawk li ħadmu għal tant sigħat b'mod volontarju. Kien sena qabel l-elezzjoni tal-1996 li l-Partit Laburista iċċaqlaq mill-Maċina fil-Kottonera għal Ħamrun. Kien żmien fejn il-Partit Laburista ġeddet u kiseb l-art ta' dik li kienet ir-Radio City. Kienet twaqqet il-binja u floka telet il-binja taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Ftit qabel tlestit il-binja site manager Giuseppe Farrugia kien tkellem dwar il-passjoni tiegħu biex ix-xogħol ilestih. Però dan xi ħaġa li qabel immut jiena qed nieħu pjaċir li nagħmilha. Dakinhar li ġie inawgurat iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kienet saret attività mill-isbaħ. Il-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Alfred Sant kellu messaġġ importanti għal dawk li tant ħadmu qatih biex il-Partit Laburista jerġa' jsir forza politika b'saħħitha b'mod organizzat. Irridu nagħtu ġieħ lil dawk kollha huma min huma. Minn fuq s'isfel, f'kull rokna tal-partit, f'kull rokna ta' Malta Għawdex, illi taw il-kontribut tagħhom biex titla din l-edifiċċju dan il-bini illi jagħmel ġieħ lill-Partit Laburista u daqstant ieħor jagħmel ġieħ lil pajjiżna. Dakinhar Dr. Alfred Sant u żewġ deputati mexxejja tal-Partit Laburista ta' dak iż-żmien, Dr. George Vella u Dr. George Abela kixfu labida kommemorattiva. L-atmosfera kienet waħda eċitanti u fuq wiċċ in-nies spikka l-entużjażmu. Niżlu l-bżieżaq ħomor fl-isfond ta' Sema Kaħlani. Imbagħad kien miss li jingħaddu ċwievet fejn il-mexxej fetaħ u daħal fil-kwartieri l-ġodda. Kwartieri ġodda li fetħu l-bibien ta' dar ta' moviment li għadu mibni madwar il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.